Ix-Shadow Minister tal-Partit Nazzjonalista dwar l-Enerġija ftit li xejn tidher imħassba dwar l-iskandlu taż-żejt. Mistoqsija dwar is-suġġett, Marta Sportelli qalet li tħassib tagħha huwa dwar affarijiet oħra. Fl-aħħar jiem kien hemm attakk fuq il-whistleblower f'dan il-każ mill-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi u l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Tlabna reazzjoni ta' Portelli u kien hawn li taċ jinftiem li l-każ ma tantx jinkweta. Dr. Portelli, dwar l-iskandlu tax-xiri taż-żejt, hemm taqbel ma' Simon Busuttil li l-whistleblower kellu motivazzjoni politika. Il-concerns tagħna kif kemm il-darba tennejna jiena u Therese hija il-cash flow tal-familji. Flimkien ma' Therese Komodini Kakija, Shadow Minister għax-xogħol, Portelli tkellmet dwar il-ħaddiema tal-Ene Malta. Ħaddiema li qabel il-ftehim bejn il-Gvern Malti u Shanghai Electric kellhom il-ħobża ta' kuljum medda għaliex il-korporazzjoni kellha 850 miljun euro dejn. Mitluba jgħidu x'garanzija kellhom dawn il-ħaddiema kieku reġa' tela Gvern Nazzjonalista, il-kelliema nazzjonalisti ħarbu milli jwieġbu. X'garanzija kellhom li dawn se jkunu xogħolhom? Ara, illum fis-sena 2015 għandna Prim Ministru Joseph Muscat. Staqsejna lil Therese Komodini Kakija dwar kemm jista' jkun kredibbli l-Partit Nazzjonalista meta jitkellem dwar il-ħaddiema tal-Ene Malta. Signorina, jiena illum is-sena 2015 min jgħix fil-passat jiena jinteressani l-inkwiet illi qegħdin fihom il-ħaddiema illum. Meta mitluba tikkummenta jekk hijiex sodisfatta bil-mod kif il-korporazzjoni tmexxiet fi żmien l-eks Ministru Austin Gatt ma tħallitx twieġeb. Taqbel ġifieri ma' mod kif mexxa l-Malta. Kif?